L-esperjenza li għax nafit mim il ġima li għaddiet kienet lar wahda li għaddejt minna fl aħħar seba snin ta' servizz Iddikjera dan l-infermir Charlton Karwana li kien fost dawk aggrediti minn libjan li ordnalom li jiddewwaw u lejn daru permet ta' ambulanza wara li jussess ġi aggredit għalix għala l-inkwiet ftit qabel. Waqt li tella ritratt ta' s-sidrija ta' xol mim li jatit jir ta' dem, Karwana tkellem dwar kifu l-kollegi tijaw ġew abbużati fiżikament u verbalment minn żagħżugħ Libjan li saħan sitra qabad iwadda bil-ġebel lejhom waqt li kienu qed jassistu l pazjenti oħra. Dan mhux l-uniku kas riċenti fejn staf tal-ambulanza ġie aggredit waqt il-qadi ta' dmirijietu. Fi frar raġel sar aggressiv u l infermir u għax ta' ambulanza li marru jassistuh wara li jistab mal-art f'Bormla Waqt li ftit jim wara, snaf ta' ambulanza mit ċentru ta' saħħa ta' raħal ġdid ġew aggredit f'każ ieħor. Fi frar il-General Workers Union li tirrappreżenta ta lill-ħaddiema tal-ambulanzi kienet wissid lid-Dipartiment tas-Saħħa li, ta li dawn il-ħaddiema għandu jkollhom il-protezzjoni kollha eh meħtieġa. Dakin arji ħames xurilu, il-General Workers Union insistiet li jessawas l-żmien li l-affarijiet jittijħdu baktar serjeta u minnu responsabli għas-sigura li l-ħaddima ikollhom il-protezzjoni meħtieġa. Sadattant il-fitma ċartin Karwana appella u koll biex il-poplu juza s-serviz tal-ambulanza meta vera jkunem bżon urġenti e kifqalli l-staff diġaddej min minn situazzjoni diffiċli ta' staff.